Bejn l-2013 u l-2017, Malta kienet fost l-aqwa pajjiżi fl-implementazzjoni ta' rakkomandazzjonijiet proposti mill-Kummissjoni Ewropea. Fil-fatt, Malta tinsab fir-raba' post f'dil klassifika wara l-Finlandja, ir-Renju Unit u l-Slovenja. Dan fi studju ippubblikat fuq is-sit Bruegel, think tank Ewropew li jispeċjalizza fl-ekonomija. Dan l-istudju jħares lejn kif pajjiżi Ewropej jimplementaw rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Ewropea dwar żbilanċ makroekonomiku fl-hekk imsejjaħ European Semester. Il-European Semester jimmira li jiżgura finanzi pubbliċi sodi, jippreveni jew jikkoreġi żbilanċi makroekonomiċi, irrawwem riformi strutturali u jżid l-impjiegi, it-tkabbir u l-investiment. Dan l-istudju innota kif fl-aħħar snin ir-rata ta' implementazzjoni tal-pajjiżi Ewropej niżlet l-isfel. Min-naħa l-oħra, pajjiżna kien minn ta' quddiem li kompla jaħdem biex itejjeb is-sitwazzjoni tiegħu. Fost oħrajn, il-Kummissjoni Ewropea tul dawn is-snin kienet irrakkomandat li pajjiżna jsaħħaħ il-finanzi tiegħu anke biex jinħareġ mill-proċedura ta' deficit eċċessiv li pajjiżna daħal fiha minħabba l-aħħar Gvern Nazzjonalista, jittejjeb l-aċċess ta' intrapriżi żgħar u medja għall finanzi, jittejjeb il-ħiliet tal-ħaddiema u jnaqqas ir-rata ta' tfal li jitilqu mill-iskola qabel iż-żmien. Barra minn dawn kien hemm ukoll rakkomandazzjoni li pajjiżna fuq deċiżjoni tal-Prim Ministru Joseph Muscat iddeċieda li jinjora. Ir-rakkomandazzjoni li pajjiżna jolli l-età tal-pensjoni li l-Prim Ministru kien stqar li kien kontra tagħha. Mill-bqija, pajjiżna mill-2013 l-hawn wera impenn lil mill-medja Ewropea biex itejjeb il-pożizzjoni tiegħu u jkompli jissaħħaħ fiskalment.